Fl-aħħar 5 snin kienu 2400 l-ġenituri li naqsu milli għaddu l-manteniment u li konsegwenza tek spiċċaw il-qorti. Informazzjoni li ngħatat bitweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Gino Cauchi. L-iktar sena li fiha tresqu persuni l-qorti brabta ma' dan kienet l-2010, 539. Fl-aħħar 5 snin 1044 persuna tresqu l-qorti akkużati li naqsu li jagħtu aċċess għat-tfal. L-iktar li tresqu kienu fl-2009, 305. Il-pieni mogħtija lil dawk li nstabu ħatja jinkludu priġunerija, libertà kundizzjonata, sentenzi sospiżi u ordni ta' trattament. Waqt Breakfast News fuq One, it-terapista tal-familja Paul Sammut qal li f'każijiet bħal dawn l-ar ħaġa hi meta r-relazzjoni bejn il-ġenituri tinbidel f'waħda ta' mibeda. Meta dak is-sens ta' mħabba b'xi mod jew ieħor jidħol l-animożità u jidħol il-pika meta l-imħabba tinbidel f'mibeda ma' xar minna. U fil-fatt minnaħa tagħhom jispiċċaw il-tfal jintużawhom jew bħala tarka jew bħala arma, qed tifhem? U minnaħa l-oħra kważi ma jinteressahomx strettament parlandhom it-tfal, ma jinteressahom biss kif ħajweġġu l-persuna, il-partner. Tfal ta' ġenituri li jkunu f'kunflitt iġorru sens taħtija sakemm ikollhom 10 jew 12 sena li affettwhom fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Tal-sens taħtija meta jiġi fil-fażi adolescenzjali jinbidel f'sens ta' rabja kbira jew għall-ġenitur jew għall-ieħor. U ħafna drabi minnaħa tagħhom kważi dak is-sens ta' rabja ma jkunx jistgħu jesprimuh b'tali mod illi jibdew jesprimuh pratikament fuq infushom stess. L-avukat tal-familja Deborah Xkembri qalet li l-liġi tippermetti li meta tfal jikbru il-ġenituri jistgħu jerġgħu jmorru l-qorti biex jibdlu l-kuntratt. L-iktar ħaġa li tweġġa' tfal hemm studji li juru dan mhijiex il-ġenituri separaw, imma li l-ġenituri jkunu f'konflitt, mhux konflitt qabel biss, imma waqt u wara. Firri hija responsabilità tal-ġenituri illi ma jibqgħux jiġġieldu u għall-imħabba ta' tfal tagħhom isibu xi ħaġa oħra x'jagħmlu, jirrealizzaw li jekk inti għandek raġel li mhuwiex raġel tajjeb għalik ma jfissirx li mhuwiex parent tajjeb għal uliedek. Malli jirrealizzaw din u jibdew jaħdmu flimkien, il-ħajja ta' tfal issir aħjar.